L-inċident ta' kordin seħ minħabba nuqqas ta' azzjoni mill-Istat u falliment fuq livell amministrativ u leġislativ kif ukoll minħabba nuqqas ta' responsabilta' mill-persuni involuti fl iżvilupp ta' dan is-sit. Din hija silta minittra miftuħa li nkitbet mill-familja ta' Zazuh Jean Paul Sofija illi telef f f li telefħajtu traġikament f'sit ta' kostruzzjoni f'Kordin f'Diċembru li għadda. F'din l-ittra l-familja ta' Jean Paul qed tibqa' tagħmel pressjoni sabiex isir inkjesta pubblika ħalli jkunu jafu l-verità kollha. Bil-Prim Ministru qed jirreżisti b'saħħa li din Tant li din il-ġemma stess ikkonferma li ma li il-lissir inkjesta publika. Inkjesta publika, kontrarjament għal kifet jiprofa jikkapitalizza fuq għal partit nazjonalista. Tfiskel u muxtejn il-reċerka tal-ġustizja. Anke l-Ministri tal-Gvern et jirrepetu il-retorika tal-lider laburista. In naħseb il l-inkjesti maġisterja Maltin. Huwa u ma tajba ħafna, sufficienti. Għalix il-gvern tibqa jżom l ma mill-lissi l-inkjesta pubblika? Għalix l-inkjesta maġisterjali se tkun edha t-wassal biex il-persuni il-li għandhom iwieġbu għal-emilom jitres u għoddim il-ġustizja. Roberta Bela bħala kap tal-gvern ija responsabiltatijaw il-li jaħtar inkjesta tas-sew indipendenti dwar jekk il-mewta ġampol Sofija seta ġiet evitata li kiju kienjem azzjoni fuqta mill-autoritajiet u regolamentazzjoni u leġizlazzjoni xira. L-ittra tal-ġenituri tal-vitma tejt il l-Prem-ministru qabbel dan il-kas ma kas preġedenti li kien seħ. Iżam minn kjelle kien għed saret inkjesta maġisterjali dwar il-mewta Miriam Paċ u minn kjelle kienu ġow imħarka l-personi responsabli, l-istat ma tal xejn minn dan l-incident u maħa ebdazzjoni konkreta. Il-familja tejt li l-ġustizja l-dak li għadda minnu ġampol Sofija ma tibdiex u tispiċċa fil-prosekuzzjoni u eventualment kundanna ta' dawk li allegatament u ma responsabli għal din il-mewta. Ġustizja siħat fissal li s-sir inkjesta publika biex t biex jekk l-autoritajiet l istat naqsux mill l tagħhom li sarvagwardjaw is saħħa tal-ħaddima u naqsu mill jieħdu miżuri preventivi biex jipproteġuhom u jkun assigurat li ma jseħħux iktar inċidenti ta' dan it-tip. Il-familja tgħid li inkjesta maġisterjali ma tidentifikax li kien hemm falliment mill-istat u għalhekk ma tistax tagħmel rakkomandazzjonijiet sabiex ikun hemm eliminazzjoni ta' riskju għal futur. It-telfa ta' hija dejjem traġedja kbira iżda ċ-ċirkustanzi li mitfihom Ġampol Sofija u morribli. Miet taħt it-terapin tal-post fejn kien U u tfittxija l ġisem tija u d-demet għaddeja għal-15 Li trattem tejt il-mew ta' ġampol Sofija u ta' vitmi uħra f ta' kostruzzjoni juru bitċar il-li fallimenti sistematiċi. Jisqu li jinkjasta publika bis tista ta' it-weġibiet li u għadrit ta' xom li jikollum. kollu l-Ministri tal-Kabinetta Roberta Bela jt jibqaw jitfaw it-tort fuq l-Irati. Il-Magistrat inkwerenti f'dan il-kas ta' me xoħla b'efficienza. Xina, nemmen il-li botem la' jindiki l-istoria, ġifiri. Ma' ta' ġurti t-forti għakolla, fuq il-magistrat, għax mux nkal preministru għakall. Mux ġifiri. Assolutament, ġifiri, jina, nemmen il-li dan il-gvern ta' ħafna rizorsi l-ġudikatura, ħafna hemm magistrat li għanda ja l-indipendenza tagħha li qiegħda tikkonduċi din l-inkjesta u għal magistrat li nkonkludi l-inkjesta u l-gvern mandu l-ebda rwol f'dik l-inkjesta indipendenti mħabba il-security of tenure tal magistrat u għallura il-maġistrat irrit jara blima pass imexxi l-inkjesta. Marija Franka Lanza, Annet News.